lill-Ministru Justin Caruana li kellha tirriżenja għat-tieni darba. Rekord straordinarju. Kellha tirriżenja għat-tieni darba. Wejdli inti, persuna li kollha tirriżenja minn Ministru għat-tieni darba kien ġdenja illi tkun Ministru. Dawn kienu l-ewwel kummenti tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara illi l-erba' tħabbret ir-riżenja ta' Justin Caruana minn Ministru tal-Edukazzjoni, it-tieni riżenja ta' Caruana minn Ministru fi 23 xahar. Mistieden waqt il-programm Net Live, Bernard Grech spjega kif l-isfond tar-riżenja ta' Silvio Grixti u mejn ilu tal-iskandlu ta' Castar di Paris li ħabbar li mhux se jerġa' kontesta mal-Partit Laburista dan ifisser il-kollass bil-mod tal-gvern ta' Roberta Bela wara illi inqas minn sentejn ilu Gvern Laburista ta' dakinhar għaddiena mill-akbar kriżi politika f'20 ta' snin. Meta inti kollok kontinwità ta' korruzzjoni għaddejja illi nieżla minn kull saf tal-Gvern Laburista, ħin jew ieħor something is going to give away. U hekk dak li ġara, sfortunatament, x'aħna ma nħidux pjaċir b'din il-ħsara, għaliex il-ħsara fi gvern tal-ġurnata jkun min ikun tfisser ħsara lil pajjiż. Grech rifera wkoll għal aħbar oħra li ħarġet mill-Istati Uniti l-erba' stess li tkompli turi kif l-iskandli li derriena bihom il-Gvern Laburista għadhom itħallu marka sewda fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna madwar id-dinja kollha u dan fl-isfond fakkar l-obbligu tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-kuntest li jkun it-tarka tal-poplu. Aħna għandna obbligu illi ngħidu l-verità. Aħna għandna obbligu li nżommu lill-Gvern kontabbli. Aħna għandna obbligu illi nispjegaw, li nitkellmu, li nkunu l-vuċi tiegħek. Int li ma tistax titkellem għax impjegat mal-Gvern. Int illi għandek negozju u ma tistax allura turi wiċċek. Int li ma tistax toħroġ tipprotesta għax tibża li jagħmlulek xi ħaġa. Għandek lilna illi qegħdin hemmhekk tarka tiegħek biex nitkellmu għalik. Dan kollu qed jiġri f'pajjiżna waqt li qegħdin niġġieldu ġlieda qalila ma' pandemija li f'24 siegħa ħallit kważi 600 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna, fl-istess waqt li l-Gvern qed jonqos li jkun trasparenti mal-poplu Malti. Huwa irresponsabilità kbira tal-Prim Ministru, huwa irresponsabilità kbira tal-Ministru tas-Saħħa, huwa irresponsabilità kbira tal-Gvern Laburista illi minflok qed ikun onest mal-poplu u jgħid lill-poplu x'inhi s-sitwazzjoni vera tal-COVID qed jipprova jħalli kollox għaddej. Bernard Grech għalaq l-intervent tiegħu waqt Net Live billi awgura li minkejja dak kollu li għaddej f'pajjiżna ninaqdu l-koll fan wieħed bħalma dejjem għamilna u f'dawn il-jiem ta' festi nuru l-ġenerożità tagħna billi nagħtu milli nistgħu fl-istrina sabiex dawk illi għalihom dawn il-ġranet huma ta' ġieħu tbatija nkunu nistgħu intaffulhom xi ftit minn dak li qed itaqqalhom u jxekkilhom milli jiċċelebraw dawn il-ġranet sbieħ.